Littra H. H huwa. Huwa jħobb jiekol il-frott. H huwa. Huwa jħobb jilgħab il-futbol. H hija. Hija libset libsa ġdida. H hija. Hija qed taqra ktieb sabiħ. H huma. Huma għandhom ħafna ġugarelli sbieħ. H huma. Huma għandhom 6 snin. H hawn. Il-qattusa qiegħda hawn. H hawn. Hawn ħafna nemel mal-ħajt. H hemm. Hemm il-van tal-ġelat. H hemm. Hemm qattus fuq is-siġra. H għena. Mort naqra ktieb fil-ġnien għall-Lena. H għena. Lena tiegħi immur nistad. Nerġgħu naqraw flimkien. Littra H. H huwa. Huwa jħobb jiekol il-frott. H huwa. Huwa jħobb jilgħab il-futbol. H hija. Hija libset libsa ġdida. H hija. Hija qed taqra ktieb sabiħ. H huma. Huma għandhom ħafna ġugarelli sbieħ. H huma. Huma għandhom 6 snin. H hawn. Il-qattusa qiegħda hawn. H hawn. Hawn ħafna nemel mal-ħajt. H hemm. Hemm il-van tal-ġelat. H hemm. Hemm qattus fuq is-siġra. H għena. Mort naqra ktieb fil-ġnien għall-Lena. H għena. Lena tiegħi immur nistad. Saħħa u grazzi.